4 ġil Griegi nżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati b'firxa ta' reati serji, fosthom serq aggravat bi vjolenza. Il-prosekuzzjoni spjegat kif allegatament il-każ seħħ f'appartament f'Birkirkara fit-12 ta' frar għal ħabta ta' 9:15 ta' filgħaxija. Intqal li allegatament żammew lil vittma kontra rida tiegħu, għeddewh li joqtluh u ppruvaw jisirqu flus u oġġetti oħra minn għandu, filwaqt li kkawżawlu ħsarat li jaqbżu l-2500 euro. Mill-investigazzjonijiet ħareġ li l-vittma għandu dejn ta' madwar 200 euro sa 300 euro mal-akkużati. Sa dan it-tant dakinhar tal-inċident, il-vittma mar jixtrix jiekol u meta mar lura d-dar fetaħ il-bib sab li l-erba' akkużati u bdew isawtuh. Wara l-inċident huwa talab lajnuna mill-istess ħanut u ttieħed l-isptar b'ambulanza. L-erba' akkużati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Astrid Mejgrima ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Raġel 34 sena weħel sentejn ħabs effettivi war li nstab li kien fil-possess ta' aktar minn 30 qartas b'sustanza suspettata kannabis, ċirkustanzi li juru li ma kinux għall-użu personali tiegħu. Fil-qorti l-ħadd filgħodu, il-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija waqfu lir-raġel fi triq il-Marsa hekk kif ipprova jaħrab minnhom kif lemahom. Wara tfittxija fil-ġakketta u fil-qalsitt tiegħu, il-pulizija sabu fuqu 33 pakketti b'sustanza suspettata kannabis sintetika li ammontaw għal aktar minn 23 gramma. L-imputat ammetta l-akkużi kollha miġjuba kontrih u ġie rimmarkat li huwa kien diġà nstab ħati fl-2024 fuq każ simili u kien weħel 18-il xahar ħabs. Libjan ta' 32 sena residenti San Ġiljan baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li poġġa l-ħajja tal-eks sieħba tiegħu f'periklu fuq perjodi li jkopri bejn Mejju tal-2025 u frar tal-2026. Huwa qed jiġi mixri b'vjolenza u fastidju fosthom tbenġil fil-wiċċ u aktar minn 400 telefonata li ma ġewx imwieġba. Huwa metta l-akkużi miġjuba kontrih. Wara li semet iż-żewġ naħat, il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba riskju tal-intraġġ tal-provi, il-possibilità ta' reati oħra u tħassib li l-imputat jista' ma jobdix il-kundizzjonijiet imposti fuqu. Il-qorti ordnat ukoll li tinħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-vittma.